Arja friska fil-Vatikan, arja friska għal Kattoliċi. Hekk qed tiġi deskritta l-għażla ta' Jorge Bergoglio fit-tmexxija tal-Knisja Kattolika. Opinjoni li kompli tissaħħaħ partikolarment wara il-quddiesa inawgurali ta' tlieta. Well, I think he's convinced us all of his love for the poor and for all of creation. It's a very pastoral approach to life and to the faith. Minn dak illi rajna sa issa u minn dak illi stajna nsegwu waqt iċ-ċerimonja li saret fil-Vatikan, dan il-pontifikat se jkollu timbru tas-sempliċità. Dan joħroġ ukoll mill-fatt li l-Qudiesa tal-Ħadd kienet waħda konċiża, iqsar minn kemm kien maħsub u b'messaġġ iffukat min-naħa tal-Papa Franġisku. U wara li ntemmu dawn iċ-ċelebrazzjonijiet fil-Vatikan, issa tibda il-ħidma vera tal-Papa Franġisku, pontifikat illi fih il-Papa l-ġdid mistenni jiffaċċja diversi sfidi, partikolarment l-isfida sabiex il-Knisja terġa' issib l-eruq tagħha qalb-in-nies u sabiex il-Knisja terġa' tiġi relevanti għaż-żminijiet tal-lum. Sa dan it-tant f'kummenti li għadda lill-ġurnalisti waqt iż-żjara fil-Vatikan, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-konvenzjoni illi jrid ilaqqad dwar riformi kostituzzjonali għandha tassigura li r-reliġjon Kattolika tibqa' reliġjon uffiċjali tal-pajjiż. Fl-istess waqt Muscat qal li wara dħul tad-divorzju f'Malta hemm bżonn ta' evoluzzjoni fir-relazzjoni bejn l-Istat u l-Knisja. Il-Prim Ministru sostna illi ż-żwieġ ċivili għandu jkun suprem fuq kull żwieġ ieħor.